Għamur u s-sama l-ewwel il-Parlament fejn jidher li wapik li jibda diskors tiegħu l-Prim-Ministru aħna nkunu magħkom eżatt wara bi programm speċjali ta' analiżi b'Omana. Min-naħa l-oħra tal-Oppożizzjoni wkoll jingħaqdu magħna f'din is-sodisfazzjon li pajjiżna irnexxielu u għadu s'issa qed jirnexxielu fost l-isfidi kbar li qegħdin jiffaċċaw il-pajjiżi kollha inkluż pajjiżna, irnexxielna fil-xhur li għaddew f'din il-leġislatura speċjali ta' sfidi kbar li qed niffaċċaw. Pajjiżna rnexxielu jiddefendi il-postijiet tax-xogħol, jiddefendi l-eluf kbar ta' ħaddiema li aħna għandna jaħdmu fil-fabriki, fl-uffiċini tagħna, jiddefendi lill-arajjes, jiddefendi lill-miżewġin, lill-ġuventur, lix-xabbiet, jiddefendi il-ġenituri illi jaħdmu fil-fabriki tagħna, fil-ħwienet tagħna, fin-negozji tagħna, jiddefendulhom il-post tax-xogħol u niddefendulhom f'mumenti li ma kinux faċli. Vera, kellna nħallsu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. U vera, kena nħalsu l-kontijiet ta' dawlu tal-ilma iktar għolin. Pero naħseb il-fat li salvajna l-postijiet ta' xogħol juri li dak is-sagrifiċċju li l-kol kemm aħna għamilna, kollu l-pajjiż kollu għamel kien jixraq għaliex b'hekk ġibna l-aqwa riżultat li stajna nġibu għall-poplu tagħna. Iddefendejna l-postijiet ta' xogħol. Mhux biss iddefendejna l-postijiet ta' xogħol Mr. Speaker. Imma kellna wkoll il-laqal li flimkien bħala pajjiż u mhux qed nirreferi għall-gvern, qed nirreferi għall-imsieħba soċjali, qed nirreferi għall-korpi kostitwiti, qed nirreferi għal kulħadd, flimkien ħdimna li mhux biss niddefendu l-postijiet tax-xogħol, imma rnexxielna wkoll inġibu f'pajjiżna investimenti ġodda f'daw it-12 xahar li għaddew, investimenti illi fissru ftuħ ta' fabriki ġodda, ta' industriji ġodda, illi qegħdin joffru l-postijiet tax-xogħol għal ħaddiema tagħna, għal dawk li qed joħorġu mill-Lemkast, mill-Università, mill-iskejjel tagħna, għal dawk li qed jitilfu l-postijiet tax-xogħol biex isibu postijiet tax-xogħol oħra. Għandna ekonomija, Mr. Speaker, illi fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena kellha fost l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku meta mqabbel ma' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Tkabbir ta' 4%. Malta hi l-pajjiż li matul din is-sena kellha l-akbar tnaqqis fir-rata tal-qgħad minn fost il-pajjiżi kollha membri fl-Unjoni Ewropea. Malta tqabbel ir-rata tal-qgħad tagħha ma' 26 pajjiż ieħor issib li tiġi ir-raba' l-aħjar minn fost is-27 pajjiż oħra. Għandna bil-miktub, Mr. Speaker, għandna bil-miktub. Li Malta u l-Ġermanja biss minn 27 pajjiż kellhom ekonomija li matul dawn l-aħħar 5 snin issa, mhux dan l-aħħar sena, dan l-aħħar sentej u nofs, imma matul dawn l-aħħar 5 snin Malta u l-Ġermanja biss kibru u bitkabbir li kellhom fissru aktar xogħol u xogħol aħjar għalina l-kol. Għandna bil-miktub, Mr. Speaker, li Malta u l-Ġermanja biss ħadu inizjattivi li waslu biex tejbu il-kompetittività ta' pajjiżna u s-sostenibilità finanzjarja tagħna. Għandna ċertifikat mill-Unjoni Ewropea li jgħid illi Malta u l-Estonja biss irnexxielhom inaqsu id-deficit b'wieħed fil-mija matul din is-sena ta' kriżi internazzjonali li qegħdin nalquha minn hawn u ftit ġimgħat oħra. Malta ser tkun fost grupp żgħir ħafna ta' pajjiżi is-sena d-dieħla jekk inkomplu naħdmu bil-aqal illi jkun irnexxielna li s-sena d-dieħla nalquha jekk il-bambin irid bl-aqal ta' kulħadd b'deficit li jkun niżel taħt it-3%. Grupp żgħir ħafna ta' pajjiżi bħal dażmin sena sa jkunu jistgħu jagħmlu din id-dikjarazzjoni li hija tant importanti biex pajjiżna jibqa' pajjiż li jiġbed l-investiment u li joħloq il-postijiet tax-xogħol. Aġenziji internazzjonali. Aġenziji internazzjonali ewlenin li xogħolhom huwa li jagħtu l-krettu lill-pajjiżi, li jagħtuna ċ-ċertifikat. Jagħtuhom krettu lill-Greċja, lill-Portugal, l-Ispanja, lill-Ingilterra, lill-Svezja, lill-Malta wkoll. Waħda minnhom jisimha Standard and Poor's, oħra jisimha Fitch. Żewġ kumpaniji internazzjonali, m'għandnax naqsmu xejn magħhom. Kienu daw l-istess kumpaniji li taw ċertifikat daqsxejn ikrah ta' pajjiżi oħrajn. Fil-każ ta' pajjiżna ikkonfermaw dak li jgħidulu il-credit rating positiv dwar Malta. Għandna krettu għoli fis-suq internazzjonali, Mr. Speaker. U dan sena meta daw l-istess aġenziji nirrepeti ma dej u xej li naqsu il-credit rating ta' pajjiżi ferm akbar minna. Riċerka ta' ditta oħra magħrufa barra minn Malta u rappreżentata Malta wkoll
Ernst & Young illi saret ftit tal-xurilu f'din is-sena, ma kemm xarejn tliet xurilu, minn fost mit investitur barrani li diġà qegħdin joperaw f'pajjiżna. Daw mhux nies li forsi interessati forsi jiġu ta' for le. Daw mit investitur kbir li diġà jopera f'pajjiżna li jħaddem il-ħaddiema tagħna fl-industrial estates tagħna, fiż-żoni industrijali tagħna, fħall-fħar, fħall-Kirkop, il-mijiet ta' ħaddiema u ta' familji li jiddependu minnhom. Mija minn dawn l-investitur barrani meta ġew mistoqsija qalu u rrispondew dan il-mod. 76% minnhom jgħidu li kabru l-operat tagħhom fl-aħħar 3 snin. 74% minnhom jgħidu li qed jikkunsidraw li kabru l-operat tagħhom f'pajjiżna. 81% qalu li l-gvern qed jimplementa politika ekonomika li tkattar l-investiment privat. Dan hu l-opinjoni li aħna noqogħdu fuqha, Mr. Speaker, u l-opinjoni li għandna nieħdu pjaċir biha iż-żewġ naħat tal-Kamra. Għaliex dawk l-eluf ta' ħaddiema, familji li qegħdin jisimgħuna u jseguna l-lejla, da jieħdu pjaċir jisimgħu li min qed iħaddimhom hu stess, mhux il-Gvern Malti, mhux Lorenz Gonzi. Employers tagħhom stess qegħdin jgħidu illi l-gvern qed jimplementa politika ekonomika li tkattar l-investiment privat. Il-ħaddiema tagħna f'Ħalfar, Bulebel, Ħalkirkop, San Ġwan, Ħattart, f'Kordin, Ħalluqa, Marsa, ix-Xewkija Għawdex u l-oqsma industrijali l-oħra kollha jifirħu magħna. Meta ngħidulhom li l-esportazzjoni jiġifieri dak li hu xogħol ta' idhom ta' kuljum, dak li jmorru jagħmlu fuq il-lan ta' xogħol kuljum fil-fabrika tagħhom, din is-sena imqabbel mas-sena li għaddiet wera tkabbir ta' 33% li huwa fost l-ogħla tkabbir anke meta tqabbel mal-esportazzjoni li ssir minn pajjiżi oħrajn. Uħud minn dawn il-fabriki, Mr. Speaker, uħud minnhom kienu jalqu jew kienu jkeċċu ħafna mill-ħaddiema tagħhom kieku ma samux l-ispalla ta' dan il-gvern fil-moment illi kellhom bżonn dik l-ispalla u li nkoraġġihom biex jiqpaw f'pajjiżna jimxu il-qudiem. Dak li ħabbart senilu, Mr. Speaker, bħal da żmien sena. Fl-istess okkażjoni li għandna l-lejla, meta kont qiegħed inwieġeb id-diskors tal-Kapta l-Oppożizzjoni li kien ukoll diskors ta' tieħ il-qalb. Imma kont għatlu laqqas għaddew 24 siegħa. Aqqas 24 siegħa, qas ġurnata minn wara l-spiċċa jagħmel dak id-diskors li ma ġejx fil-Parlament u ħabbart l-ikbar investiment barrani li kellna f'dal-aħħar snin. L-investiment tal-kumpanija SR Techniques illi ddeċidiet li tażel minn Malta minn fost 50 post ieħor biex tiftaħ u ċċaqlaq l-operazzjoni tagħha ta' maintenance tal-arjuplani, tixbaħ l-operazzjoni li għandna tiġa f'pajjiżna tal-Lufthansa, iġġib l-operazzjoni kollha tagħha hawnhekk u magħha għax dan li kellu uniku dak li ħabbart is-sena li għaddiet, magħha ġabet kuntratt ta' maintenance ma' waħda mill-ikbar linji tal-ajru illi hija low cost li teżisti fid-dinja li hija EasyJet. U kontet bħal da żmien sena f'nofs il-inkwiet internazzjonali li kien għaddej lil kap tal-Oppożizzjoni sa dakinhar kien qiegħed jiġħad. Kontet illi din il-kumpanija qatt tiftaħ mhux biss l-operat tagħha imma tibda tħaddem ħaddiema Maltin li eventwalment jistgħu jitilgħu sa 300-350 ruħ. Il-lejla bi pjaċir ngħid, Mr. Speaker, li ftit tal-ġranet ilu ħadd pjaċir immens illi mmur ħalsafi fil-ħenger illi qabel kien jintuża minn Medavia, illi l-Medavia ġentilment aċċettaw ukoll arranġament li bnejnilhom ħenger ġdid li jekk tmorru ħalsafi taraw ukoll il-ġmil ta' dan il-ħenger ġdid u taraw flimkien miegħi tieħdu pjaċir illi hemmhekk flimkien mal-Maltin u l-awċinu mal-ħaddiema li tqajt magħhom inawgurajna l-ewwel arjuplan tal-EasyJet li spiċċa x-xogħol fuqu. U bi pjaċir u b'sorpriża immensa rrid ngħid għalija x'ma kontx naf. Insip li l-EasyJet stess semmit dal-arjuplan Pride of Malta, Mr. Speaker. Pride of Malta. Pride of Malta. Ejjew inkunu gburin b'dan il-pajjiż. Anki jekk ma naqblux fuq ħafna affarijiet, anki jekk nargumentaw fuq ħafna affarijiet, anki jekk għandna politika differenti minn xulxin, imma ejjew inkunu gburin bil-ħaddiema tagħna b'dan il-pajjiż xkejken li mixxej joħloq il-ġit, Mr. Speaker. U allura ħadd pjaċir iva li niltaqa' mal-ewwel gruppi ta' ħaddiema imma l-150 ħaddiem, ħafna minnhom, iltaqgħid magħhom u kellimtom, ex ħaddiema tat-tarzna illi qaluli u semmejta di pubblikament għax qalu ili quddiem
il-mezzi ta' xandir għallu li sur Prim Ministru qabel konna naħdmu aħna fil-guffaġni ta' xogħol tal-vapuri llum qed naħdmu fid-delikatezza ta' xogħol tal-arjuplani. Da, Mr. Speaker, illi għamilna dan apparti l-fatt illi l-kumpanija Lufthansa Teknik illum il-ġurnata hija kumpanija stabbilita f'pajjiżna, miexi għall-quddiem, tkompli tagħmel suċċess, tħaddem il-Maltin magħha u rridu għad kompli timxi l-quddiem, da fil-kuntest ta' proġett sabiħ li għandna l-pajjiżna, jiġifieri l-ħolqien ta' park ta' avjazzjoni illi joħloq il-qasam, il-qafas ta' servizzi illi huma indirizzati lejn settur ġdid, industrija ġdida li ħloqna għal ġid ta' pajjiżna, għal ġid tal-mijiet ta' ħaddiema Maltin u Għawċin li qed jaħdmu f'dawn l-industriji. It-taxpayer Malti u Għawċin, Mr. Speaker, il-familji tagħna, l-anzjani tagħna jieħdu pjaċir jinnutaw ukoll l-sagrifiċċji li għamilna l-kol flimkien fix-xhur li għaddew meta rfajna il-pis ta' djun ta' tarsna, dak is-sagrifiċċji ma kinux għal xejn. Illum, fis-sena 2010, sarrafna dawk is-sagrifiċċji, sarrafna dak il-pis li rfajna l-kol flimkien, pis ta' miljuni ta' euros ta' djun li kellha tarsna li refgħet fuq n-numru ta' snin, ta' telf ta' flus ta' miljuni kull sena li t-tarsna kienet tagħmel u fl-aħħar ta' kull sena f'kull budget. Kienet tiġi biex tħabbat il-bib biex il-gvern jipprovdila s-sussidji ħajjagħmel tajjeb għat-telf tat-tarsna illum. Fis-sena 2010 għall-ewwel darba tista' tgħid mit-tieni gwerra law nistgħu ngħidu li din is-sena ma kenniex it-tarsa tħabbnidna l-bib biex titlob is-sussidji imma għandna operazzjoni illi qed taħdem ar-rasa mingħajr il-bżonn ta' għajnuna ta' ebda gvern. U li dik l-operazzjoni llum bil-kuraġġ li jurejna u bl-aqal ta' ħafna nies, inkluż tal-General Workers Union, inkluż ta' ħafna nies. Blaqal dik l-operazzjoni llum il-ġurnata qiegħda tikkontribwixxi għall-ekonomija Maltija. Bi pjaċir ukoll, Mr. Speaker, niddikjara l-lejla illi din is-sena ftit tal-ġranet ilu konna preżenti għall-inawgurazzjoni tal-ewwel blokka ta' uffiċini tal-Smart City ġewwa Rikażli u jidher ċar illi dak il-proġett issa miexi u miexi b'ritmu anki aktar maġġel minn dak li kien ippjanat. Malta, Mr. Speaker, ġiet iċċertifikata wkoll ftit tal-xhur ilu bħala l-pajjiż li jiġi l-ewwel fuq quddiem nett minn 27 pajjiż dak li għandu x'jaqsam ma' servizzi tal-gvern elettroniċi, dak li jgħidulu e-government benchmarking, Mr. Speaker, fost il-pajjiżi li joffru servizzi fuq l-internet online. Xi pjaċir nieħdu l-kol kemm aħna meta niftakru illi meta bdejna u ħadna l-pajjiżna f'idejna fil-1987 tanstinilu il-computers dak iż-żmien kienu kkonsidrati xi ħaġa illi jekk iddaħħalhom it-tellef il-post tax-xogħol. Din is-sena, Mr. Speaker, nieħu pjaċir ukoll nirrapporta lil din il-Kamra illi għala volja kien għawda l-mewġ kollu jħabbat ma' kullum kien din is-sena jidher ċar issa anki b'ċifri li ħarġu dal-għodu illi sankunu qegħdin irreġistraw rekord ta' numru ta' turisti li ġew f'pajjiżna, Mr. Speaker. Żieda li anki issa għall-aħħar ċifri li ħarġu juru li qed ikonna żieda imqabla ma' s-sena li għaddiet ta' 12% fin-numru, imma forsi iktar importanti għall-ħaddiema tagħna. Jiġifieri iktar importanti għall-ħwienet, għall-bars, għall-restorant, iktar importanti għall-turisti, iktar importanti għall-coaches, iktar importanti għall-taxi, iktar importanti għall-gwidi, iktar importanti għall-mużewijiet tagħna, iktar importanti għall-Heritage Malta, iktar importanti għall-vapur t'Għawdex, iktar importanti għall-postijiet kollha fejn tidħol u jkollok tħalles. L-iktar importanti huwa li diż-żieda ta' 12% fin-numru ta' turisti sarfet f'żieda wkoll ta' 20% fin-nefqa ta' dawn it-turisti illi jagħmlu meta jiġu f'pajjiżna, Mr. Speaker. U allura mhux kombinazzjoni jiġru daw l-affarijiet, mhux kombinazzjoni imma għaliex użajna it-taxxi tagħkom tal-poplu Malti u Għawċi użajnihom biex irreklamajna lil pajjiżna, mhux biss nissussidjaw dak li ma stajniex u ma kenniex inkomplu nissussidjaw. Użajnihom biex nirreklamaw il-pajjiżna, użajnihom biex inżidu ir-rotot minn destinazzjonijiet differenti fl-Ewropa lej pajjiżna biex jiġu iktar nies minn inħawi differenti mill-Ewropa u mill-reġjun ta' madwarna. Użajnihom biex bis-saħħa tar-reklamar daw ir-rotot inkluża l-Air Malta tkun tista' hija wkoll topera f'strateġija li ġġib iktar turisti lej pajjiżna biex il-kol kemm aħna, il-poplu kollu Malti u Għawċi u x'inhu il-kulur politiku tiegħu
igawdi minn dal-vantaġġ illi sarraf it-kabbir ekonomiku li għandu jagħmilna gburin bħala pajjiż.